95% ta' dawk li ċemplu fuq il-helpline 111 inqdew f'inqas minn minuta. Għal dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne fil-Parlament meta ġew diskussi l-estimi finanzjarji brabta mal-budget għal dan il-Ministeru. F'dawn il-ġranet, il-ġimgħa li għaddiet, kellna ġranet fejn fuq il-111 kontet nirċievu 12,000 telefonata. 12,000 telefonata f'ġurnata waħda. U bi pjaċir irid ngħid, jekk inħarsu l-figuri tal-aħħar 24 siegħa, 95% tat-telefonati tal-111 ġew mieġba f'inqas minn minuta. Id-Deputat Prim Ministru innota li Malta għandha fost l-inqas rata ta' mwiet bil-COVID-19. Saħaq li fil-budget ġew allokati fondi biex isiru l-preparazzjonijiet meħtieġa qabel kull pandemija oħra fil-futur. Il-Ministru spjega wkoll li l-isptar ġdid, is-Samaritani Tajjeb f'San Pawl il-Baħar qed jilqa' 23 anzjan morda bil-COVID-19 li ttieħdu minn djar tal-anzjani. U għatenna li l-Gvern din il-ġimgħa impjega 30 infermier ġdid u biftehim mal-MUMN se jimpjega 200 infermier ieħor fix-xhur li ġejjin. Qal li dan sar meta din is-sena iddaħlu 200 infermier ieħor li gradwaw f'Malta. Qal li żidu wkoll il-ħaddiema fit-taqsima l-kura intensiva. Il-Ministru għas-Saħħa rimarka li l-politika tal-Gvern hija li s-servizzi tas-saħħa ikunu viċin in-nies fil-komunità. Qal li dan se jsir permezz tal-ftuħ ta' 7 beret ġodda f'pajjiżna. Fil-Parlament tkellem ukoll id-Deputat Laburista Antonia Ġużdiċelis illi qal kif matul l-2021 se jkunu qed jingħataw iżjed mediċini b'xejn għal dawk bil-kanċer u l-HIV fost l-oħrajn. Se nkunu qegħdin introduċu mediċini psikiatriċi ġodda fuq il-foll morarju tal-Gvern. Dan se jkun ikkombinat ukoll ma' firxa ta' servizzi tal-kura mentali fil-komunità.